id-dottoressa, hekk jogħġbok? Għandna magħna llejla d-dottoressa Ilaria Zzadni, il-kirurga plastika tal-Isptar San Niklaw ta' Kemmuna biex tkunu tafu l-Isptar San Niklaw jgħataw fuq. Aktar tard din is-sena se jinżel Awwissu. Dottoressa? Buonasera. Għajdilna ftit fuq il-proġetti li għandkom fl-isptar bħalissa, fuq il-kirurġija plastika. Il-kirurġija plastika fl-Iżola ta' Kemmuna se jkollha 3 fażijiet. L-ewwel fażi hi ħatibdew bil-Minister Zoħra tibdew bil-imnieħer jew xejn. Iva, l-imnieħer Skużawruna b'dan tuħqażir għandna wegħda xerqi, illum imma insomma t-tekniċi qegħdin jagħmlu mirakli, dottoressa kjożbok kompli għajdilna. Iva, jiddispjaċini Kont wasalt fl-imnieħer? Tal-interruzzjoni. Iva, se tieħu 3 fażijiet il-kirurġija plastika fuq l-Iżola ta' Kemmuna. L-ewwel nett se nibdew naħdmu fuq l-imnieħer. Danna kulħadd nafu li huwa organu tax-xam u xek. Fin-nisa għalissa se nħalluh kif inhu. Biss tal-irġiel se nbidluh ftit. Pereżempju, ħanaraw l-ewwel eżempju ta' imnieħer prominenti maskili. Dak l-imnieħer prominenti maskili tas-sur Peter Sidney Pollock. Se nibdew billi inneħulu il-lobes ta' kull naħa u nagħmlu iktar puntat. U mbagħad meta jkun fi minn dik l-operazzjoni nagħmlu intervent żgħir biex il-biċċa tan-nofs naqtawilu wkoll u jiġi ħaġa hekk. Jiġifieri jiġi ċatt tajt. Jiġi ċatt? Jiġi ċatt u mafus. U mafus, iva, forsi anki jiswed nagħmlu. Kont se ngħidlek dik il-punta sewda fil-kirurġija plastika teżisti kif isir teknikament, jiġifieri dak l-isfel. Dik insibu xi parti sewda. Dik qed titħaqqax taħseb li n-nies insomma jasubuha tad-daqq jiena għaddejt minn din l-esperjenza. Dan huwa kollu tajjeb sewwa, però jiena għandi domanda għad-dottoressa x'qegħdin nagħmlu għan-nisa mhux għall-irġiel biss. U prinċiparjament li jiġi f'moħħi huwa x'qegħdin nagħmlu fil-qasam tal-kirurġija plastika għat-tkabbir tas-sider tan-nisa. Jiena naf ninterrompi naqra naf li aħna ħadna trofew f'dan l-aspett. F'dan il-qasam appuntu għadna kif l-Iżola ta' Kemmuna ħadna trofew fil-kirurġija plastika tas-sider. Kif dottoressa tista' tispjega. Kif inhu il-motto tagħna ħanajda bl-Ingliż it is not making an effort that counts but keeping up the effort. Allura aħna x'ħankomplu nagħmlu, x'ħankomplu nżidu fuq dan il-qasam. Dottoressa għalik. Iva, aħna għandna ħafna nisa Kemmuna li jħobbu jgħumu hekk. Bas. Sewwa. Hollywood or bas. Jħobbu jgħumu f'din il-dera. Bis-sider mikxuf ngħidu. Iva, very healthy. Issa, da così. Tistgħu tarawha significant progress in the mammary gland. Sewwa. F'kemm qasir żmien ikun sar dan il-progress? Hekk jogħġbok għax hawn xi telespettaturi nassigurak interessati ħafna. Dan il-proċess sejrin nippruvaw l-ewwel nippruvaw manipulazzjoni, iva, sorry, għaxina. Studjajt barra. Jekk il-manipulazzjoni ma tiffunzjonax, se nippruvaw nużaw dawn l-oddot. Bħalma qegħdin taraw ma l-istess oddot li qegħdin nagħmlu fuq il-freeway. Dan huwa mhux kombinazzjoni maħsub u r-raġuni hija bħala standardization ħalli aħna dejjem naħdmu kemm jista' jkun ekonomikament. Għandna telefonata oħra. Hello, yes, hello. Hello, għajdilna sinjura, identifika ruħek, please. Hello, Iva, qed nisimgħuk. Doris minn Taskima. Għajdilna Doris. Nixtieq insaqsi d-dottoressa jien. Kif
wieħed ta' raġel, trid tiżviluppaħ. Mhux aħjar tiżviluppawlhom moħħhom l-ewwel l-irġiel. Jiddispjaċini. Milli mnieħerhom. Iva, Kellem bħala komunista. spiċċajt domandek jogħġbok. Ukoll nixtieq ngħid, fiha xi ħaġa ħażina milli marathon kif għadt sidra mikxu. Laqqas xejn, ruħi, laqqas xejn. Hawnhekk komuna kulħadd jowm hekk. Għandek tkun taf. Dottoressa. Iva, l-irġiel ukoll. Iva. Imma mhux dik il-parti. Qegħdin nagħmlu kampanja infatti biex l-irġiel jom b'sidhom barra wkoll ħalejdu xejn biex li għadha bżonn juża. Iva l-emanċipazzjoni tan-nisa importanti Dottoressa ħafna. Porta. Kompli sinjura, kompli sinjura. Kompli sinjura. Sallabżom dan ħafna nisa b'sidrom mikxuf għaddejjin. Tistgħu tgħidu li hekk jogħġbok l-irġiel kif ikunu aħna ngħidu taslima qed għax hekk jaraw da sider il-ħin kollu, mhux nafx għandhom tliet tfal biss. Ħanajdek il-problema. Għandek raġun, sinjura. Inti perċepejt il-problema mal-ewwel. In-nisa ta' kemmuna jowmu b'sidhom barra. Għas sempliċi raġuni. Intkom tafu li jagħmel ħażin ix-xemx? Issa, Doris minn taslima, nitolbok soċjali. Inti saqsej domanda, nitolbok li tistenna l-risposta qabel ma saqsi domanda oħra. Kunu jekk joġobkom prudenti. Kellem id-dottoressa li l tafaqsek ta' firma. Jina, sorry, minn taslima. Sinjura minn taslima, jina nixtieq ngħidlek li hawn kemmuna. Iva, stenna ftit issa. Problema soċjali assoċjata ma' sider tal-mara u ċertu partijiet organi sessuali tal-irġiel. Il-nisa f'komino jowmu b'sidhom barra biex jistimulaw il-prokreazzjoni f'din l-iżola tagħna. Ma tantx Fil-fatt, Iva, fil-fatt għandna ħafna problemi u qed nippruvaw nedukaw iż-żgħażagħ tagħna nisa biex jaġixxu f'dan il-mod. Inti qatt biex jinkoraġġixxu. Sorry, ta' se ninterrompi. Jinkoraġġixxu l-irġiel. Jommu bit-tanga. Ma tantx jideret jagħmlu. Dottoressa, jiena naf li bħalissa l-irġiel ta' kemmuna qegħdin jagħmlu ħilithom biex l-infrastruttura bħalissa jwaqfuha fuq saqajja. Jekk di ma tkunx fuq saqajja nibqgħu fuq għall-kubtejn nkaxkru u xejn ma jqum meta tkun għall-kubtejn u inutli. Eżatt, għalhekk qed tagħmlu hekk aħna. Ma nafx insomma jiġu raġel min għall-kubtejn. Ma dak mhux kulħadd kapaċi, sinjura, nawguralek li Ma nitbedux ma nkomplix insomma. Iva, insomma. Effettivament, sirna norbtuhom bil-katina aħna l-irġiel propri qegħdin hekk daw. Sewa għax tant jitilqu jiġru illi għalissa sakemm qegħdin naħdmu norbtuhom daqsxejn. Biex nerġa' niġi issa għal-iktar proġetti li għandna dan l-istess. Grazzi sinjura, grazzi sinjura. Kienet Doris minn taslima. Dan il-qasam ta' kirurġija plastika fuq it-tkabbir tas-sider tan-nisa ta' kemmuna, aħna wkoll qegħdin napplikawha fil-razzetta l-QCS fi għandna 45 majjali u jidher li qed jindikaw li qed isir il-ħin, allura jiena ħanala l-opinjoni tiegħi hawnhekk u ngħaddi l-mikrofon għal Anabile biex jħabbar il-tuħ f'dan il-programm għal pubbliċità nimmaġina. Ftit jien qasir għal Izzetta taħt tal-aħħar moda, irrikorru għand Piccinino l-Belt u Borg. Inza u hu pjaċir, esponi ruħek espressivament. Qed tinkwieta, sibt ħafna dutu kamla ġewwa ħwejġek, inza kollox u libbes la mara tiegħek bil-protettiv tal-Comtec. Comtec, pest control effettiv. U tisti torġu barra, mela esponi ruħek blaqwa kitarri Fender, kitarri awtomatiċi, tista' tħalli l-kitarra doq weħida fil-waqt li tagħmel il-faċendi jew taħsel il-karozza. Fender, għal ħajja mużikali tremenda. Crips, Cripes, Crap. Tajbin. Nselmilkom nkomplu minuti bil-program. Tiġabdejna bil-telefonati għal-issa naqtaw. Sorry, sinjura.
Dilettant tal-istrument u tixti toħorġu barra. Dak ir-reklam tajjeb li smajna l-ewwel kollha qed nara fuq il-monitor hemmhekk, deħew il-monitor ġiġa. Inkomplu mela dottoressa, nixtiequ għandna nafu li għandna ħafna telespettaturi sakemm kollha ċemplit li waħda tixtieq tkun taf ħafna iktar dwar dan għall-plastic surgery, dina waħda insertat minn kemmuna bżanna li għal-kostitwenta tagħna tixtieq għalet tolli waħda minnhom ftit il-fuq. Hekk jogħġbok, dottoressa? Tax-xelluk u xejn. Tax-xelluk jista' jkun. Waħda minnhom. Sena biżla għal aktar tard. Iktar tard ikun dal-waqt, għalissa malaj, se naqbad il-perit Mikil, ħansaqsih. Kemmuna mdawra bil-baħar. Aħna armajna Navy żgħira għat-tapposta għaliex bżonn juża speċjalment minn attakki ta' pirati, jiena by the way kont wieħed minnhom fi żmien, imma llum sir radio operator, u għalhekk se jgħidilna daqsxejn bil-problemi li għandna kbar, għandna aircraft carrier bħal di u għandna l-moll b'dan l-arkati irid jgħaddi minn taħtu. Spjegana ftit kif se jgħaddi. Din hija sempliċi ħafna għalkemm mhijiex ovvja. Aħna ħdimna qabbadna l-esperti tagħna fil-kimika u fil-bioteknika u sibna sustanza li qed inkabruha fuq il-gżira tagħna stess u din hija li bl-Ingliż ngħidulha shrinking effect. Shrinking effect. Din il-kimika tikber minn dik l-istess pjanta li jorina s-sur Sidney Pollack, ex-spjun, għawek għedin taraw kampjun zaħir tal-prodott finali, dan jiġi mferrex b'apparat speċjali fuq il-bastimenti u fuq il-magni tat-tajr u daw jiċkienu u bekk ikunu jistaw jgħaddu surana bile minn taħt il-pont. Sewa wisq. Nixtieq nagħmel punt żgħir. Għanna ħafna toqob fil-ħajt għalunna li jista' jkun joħolqu inkonvenjent fl-arkitettura, però Sidney Pollack bħala spjun sab x'inhu huma l-problemi. Aħna skoprejna hawn dan il-biċċa oġġett żgħir li huwa bżonn już biex issod ċerti toqob bih. Dawn jnixxu l-ilma u dan l-oġġett ma jnixxux iktar. Sidney, kif skoprejt dawn it-toqob?